Il-pandemija tal-COVID-19 bidlet kull aspett tal-ħajja madwar id-dinja. Dan kien is-suġġett ta' konferenza mtella mill-Assoċjazzjoni tas-Saħħa Pubblika f'ġurnata oħra meta l-aħbarijiet madwar id-dinja kienu ddominati mill-pandemija. Intqal li għalkemm madwar id-dinja nataw aktar minn biljun doża tal-vaċċin, għad fadal ħafna xi jsir biex din ir-realtà tiġi fit-tmiema. Dr. Natasha Zoppardi Muscat, direttur reġjonali fih dan l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa, sostniet kif din il-marda tiddependi mill-aġir ta' kulħadd. U għalhekk huwa importanti li wieħed jaddatta għal dawn iż-żminijiet straordinarji. Il-COVID kellha impatt mhux biss fuq is-saħħa tan-nies, fuq l-ekonomija, fuq is-soċjetà u għaldaqstant irridu nkunu ċerti li issa hekk kif inħarsu l quddiem naraw ukoll x'ma kienx qed jaħdem qabel il-COVID u naraw kif nistgħu nagħmlu recovery aħjar. Dr. Zoppardi Muscat saħqet dwar l-importanza tal-ilbis tal-maskri u żamma tad-distanza soċjali u naqdet ma' ħafna li qed jappellaw għat-teħid tad-doża addizzjonali. Hawnhekk ukoll nerġa' nagħmel appell biex meta l-awtoritajiet tas-saħħa u f'Malta jibatu għan-nies in-nies tikkonkorri. Irrid ngħid u hawnhekk nagħmel ringrazzjament lill-poplu Malti għaliex rajna li Malta l-vera qiegħda l quddiem in-nies ikkooperat, in-nies femet u n-nies ġiet il quddiem biex tieħu l-vaċċin u di tista' tagħmel id-differenza.